Il-ġelat mhuwiex invenzjoni riċenti kif jaħsbu bosta. Biss f'pajjiżna għandna riċetta tal-1748 minn ċertu Dulċir Kunjomu Merċieqa. Ġelat ta' żmien l-Inkwiżitur u li kien isir għall-Inkwiżitur innifsu u l-mistiedna tiegħu. Dan għaliex l-Inkwiżitur ma kienx biss ifisser dixxiplina u kastik imma anke kultura u lussu. Fil-palazz tal-Inkwiżitur il-kok Josef Baldacchino u l-kuratur Kenneth Kassar spjegawlna u rewlna kif kien jaħdem dan il-proċess. Spjegawlna li riċetta li kienet bit-Taljan kull ma kienet tispeċifika kien l-ammont ta' ħalib u isfar tal-bajt u minkejja li kienet tgħid li wieħed trid jitfa' frak tal-galettini, zokkor u ilma tal-wart ma kienx jgħid bliema ammonti u bi ftit dettalji ta' kif kellha ssir it-taħlita u l-ifriżar. Għaldaqstant kellha ssir riċerka fuq x'tip ta' galettini kienu jużaw dak iż-żmien, it-tip ta' ħalib u l-metodi ta' tisjir biex bekk kemm jista' jkun it-toma tkun awtentika. Biċċa xogħol li ħadet lil kok Josef Baldacchino madwar xahar. Proċess għalilna li jieħu l-ħin, partikolarment l-friżar li kien isir billi t-taħlita tintefa' ġo kontenitur imdawwar b'silġ u melħ. Mbagħad eventwali li trid tagħmel titfa' ġo l-kontenitur u inti il-ħin kollu tħawwat sakemm li jkollok imiss mal-kontenitur. It-taħlita li jkollok imiss mal-kontenitur taqqad, inti dejjem qed taqla minn mal-kontenitur tirriplejsja bit-taħwit li qed tagħmel bit-taħlita li għadha ma qdietx sakemm jifriża l-ġelat kif nafu aħna. Fil-Palazz tal-Inkwiżitur sena wara l-oħra Heritage Malta qed tiffoka fuq kurżitajiet ta' żmien l-Inkwiżitur biex il-palazz ma jkunx ibbażat biss fuq wirjiet statiċi iżda anke esperjenza bbażata fuq is-sensi. Il-kuratur Kenneth Kassar spjegalna li fil-Palazz tal-Inkwiżitur kien isir inventarju b'mod regolari li jixed li l-Inkwiżitur kien jieħu l-ġelat u probabbli jużah biex jimpressjona lil mistiedna tiegħu. Nafu li l-Inkwiżitur kellu 9 sorbettiere, dawk li huma aktar nirreferu għalihom bħala l-bezzun tal-ġelat, kellu 9 minnhom u allura seta' jagħmel il-ġelat b'mod faċli. Apparti jekk kellu kaxxi apposta fejn jaħżen is-silġ illi f'dan iż-żmien kien jiġi direttament minn Letna, minn Sqallija, kien jiġi Malta b'mod regolari u kellu wkoll l-apparat kollu neċessarju sabiex il-ġelat iservih b'mod sabiħ. Il-ġelat fis-sekli 17 u 18 u avveniment organizzat minn Heritage Malta. Attività li l-biljetti għall-ewwel wirja tagħha ta' 13 ta' Ottubru huma diġà mibjuwa kollha u għaldaqstant se tittella serata oħra fl-20 ta' Ottubru. Esperjenza li tieħdok lura fi żmien biex żmien l-Inkwiżitur ma jibqax biss sinonimu ta' tbatija u dixxiplina imma anke irwejja ħefuħu u toma tajba.